Il-lukandi li jintużaw għal kwarantina u li fihom qed jintbagħtu persuni li jaslu minn barra l-pajjiż verament li huma mimlija u jekk iva x'qed jiġri minn dawn il-persuni. Hekk staqsa Net News f'email li bagħat lill-Ministeru tas-Saħħa u l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu email li minkejja li għaddew diversi ġranet minn meta ntbagħtet għadha ma ġietx imwieġba u li tkompli żżid is-suspetti dwar is-sitwazzjoni vera f'dawn il-lukandi. Skont informazzjoni li waslet għand Net News, dawn il-lukandi li jintużaw għal kwarantina u li diversi persuni qed jintalbu jmorru fihom hekk kif jaslu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta spiċċaw mimlija u ma kienx hemm aktar kmamar disponibbli. Biex tagħmel din il-kwarantina trid tħallas mal-€1400, ammont ta' flus li xi nies lanqas jaqbduh f'xahar meta ħafna jistgħu jagħmlu kwarantina fid-dar privata tagħhom. Iżda issa l-problemi donhom żdiedu għaliex hemm diffikultà oħra b'rapporti li waslu għand dan l-istazzjon jindikaw li xi nies minħabba li l-lukandi tal-kwarantina huma mimlijin kellhom jintbagħtu lura. Ovvjament għat-turisti hija sitwazzjoni li toħloq inkonvenjent kbir għaliex ikollhom jaqbdu l-ewwel titjira disponibbli u jsifru lura. Iżda għar minn hekk inkonvenjent ta' residenti Maltin li ħafna minnhom tħallew fil-għama dwar dan kollu. Net News prova jistaqsi għal aktar informazzjoni dwar din is-sitwazzjoni, iżda s'issa ma waslet ebda kjarifika min-naħa tal-Gvern.